Lena! Messina, issa bla diska bla video. Imma- Ġuru casa. Ija! Ja Minnie, ma nibdewx, ta' Ux ma nibdewx m'għandix video, jien. Suwa ċabċiba ta' inkoraġġiment tajjeb għax m'għandniex video. Ma Diska tiegħi jisimha L-Anġlu. L-Anġlu! Lesti biex tisimaw diska tal-Anġlu intom? Namlu għamini? Aj, maħi. Di dejjem bl-Anġli bil-ġwina għax naf li. Iva Gris, ħallija ħatuħu pjaċir. Ħallija. Uffa, ħanibdew. Ejja Minnie, ejja ħanamlu. Naħid fali. Laqna, ċabċiba kbira l-Minnie! ċabċiba kbira l-Minnie! Ejja, Minnie mux diġa ċaċpulek. Jirġu ċaċpuli, allura. ċaċpulu wahda l-Gris, ejja. Grazzi. Kontent issa? U daw kienu id-diski kollha issa tal-kanzunetta indipendenza. Eżattament, issa komplu. L-ewwel Karl ħasbat, inna sad-diski tagħna. Kenna tnejn oħra, ħna preparajna tant għalihom. Isku, u aħna qed nikkompetu wkoll u min jixtieq jivvota lilna. Jista' jivvotalna fuq in-numru li qed jidra wisfel. Hawnhekk jgħid, tajjeb. Fejnu? Ja mal-art jgħid. Mal-art. Mal-art. Insomma, u nisperaw li nirbħu il-festival ta' din is-sena, ta'? Tixtiequ nirbħu l-festival lejna! Biex nagħmlu votazzjoni blajja tu twerżi. Ejja nippruvaw. Min jippreferi d-diska tiegħi ċabċapu jwerża. U min jippreferi d-diska tiegħi ċabċapu jwerża wkoll. Naħseb qed nirbaħlek sur galanto. Minnie naħseb qed tirbaħ, ta'
Ħanaraw, nerġgħu nifċekjaw tal-aħħar. Mstenna xtijaj kellhom il-batri baxxa. Nipprovaw. Tista' terġgħu tajtu? Mela wieħed dejk tlieta, min jixtieq li diska ta' Grizz tirbaħ? Terek tiċċitjaw, hej. U daw kollha li jixtuq diska ta' Minnie tirbaħ wieħed dejk tlieta. Uwejja, Minnie, come on. Uwejma, Purdina, bil-mot, għet jitċaqlaq il-park. Mux għet jitċaqlaq l-ek sninek u kollu. Grizz! Tibdix, ta' Grizz, ejja. Tibdix. Grizz, ma nkunux. Ufak, ek jispicċa ta' dejjem, ma joħodix telfa. Grizz, ma nkunux rude, issa tajjeb. Skużi? Ma nkunux rude. Rude? Rude. Rude Minnie. Rude, bid-di ta' donkey. Ok. Ftemna? Mela. Mela, namlu l-appuntament tagħna ma' l-ħbib tagħna Grizz. Ekku l-appuntament għal Minnie Bak ġdid jibda fit-2 ta' Novembru. Ottubru. Ottubru sturdurt. Ġbal. Nistanu ġbal? Le. Mela, daw kolla. Affarijiet daw. Ħanaraw nara minn se jkun ma' Fit-2 Ottubru. Intom se tkunu magħna fit-2 Ottubru? U aħna se nkunu magħkom ukoll, grazzi tal-li kontu magħna.